Żagħżugħ ta' 18-il sena Miżurri indarab gravi wara l-4 filgħaxija nstab maqbud taħt il-karozza tiegħu mill-pulizija. Jidher li żagħżugħ tilef il-kontroll tal-karozza tal-għamla Volkswagen Golf li kien qiegħed isuq. Ħabat mal-ħajt u kawża tal-ħabta nqabad taħt il-karozza. L-inċident seħħ għall-ħabta tas-7:9 tal-4 filgħaxija taħt il-mini ta' Ħalkirkop. Rikeb fil-karozza kien hemm ukoll passiġġier ta' 17-il sena li jgħix Ħalkirkop li ma sofra ebda ġrieħi. Il-vittma nħareġ minn taħt il-karozza wara għajnuna minn membri bid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u l-Pulizija u ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi gravi. L-investigazzjoni tal-Pulizija dwar dan il-każ għadha għaddejja. Sirjan ta' 25 sena li joqgħod witilajn indarab gravi wara li sofra minn xi ħruq. L-inċident seħħ għall-ħabta tal-11 u 20 tal-ħamis filgħodu fi triq is-Sibien witilajn. Jidher li r-raġel sofra ħruq minn fjamma li ħarġet waqt li kien qed ibiddel iċ-ċilindru tal-gass. Ir-raġel ittieħed minnu fih l-isptar Mater Dei għal aktar kura u aktar tard ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.